تبزعوا شويين تبزعوا شويين تبزعوا شويين يدلنا جسو بالقوة اللوم تبزعوا شويين تبزعوا شويين ينقياد أنفسنا من حبكم كريستو عم يدفعنا الدور حلي دولنا لحياتنا كريستو يريد يدلنا من جديد معكم صتميم تبزعوا شويين تبزعوا شويين تبزعوا شويين يدلنا جسو بالقوة اللوم تبزعوا شويين تبزعوا شويين ينقياد أنفسنا من حبكم. Jien Sister Teresa insellim lekun il-eka l-programm ieħor Tibżawx huwa jien, il-paċi miegħek. Insejħu fostna t-Trinità qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum eżis semmija nixtieq nistidinkom biex flimkien miegħi immorru bil-ħsieb tagħna qalb folla nies attenta għal kliem ħelu li ħireġ minn fom Kristu. Nafu li fil-ħajja pubblika tiegħu Ġesu dejjem bil-folol madwaru, dejjem, u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Darba b'fost l-oħrajn għallhom żewġ paraboli żgħar imma ta' importanza kbira. Dawn se naqrom min jixtieq isegwi miegħi mill-Vanġelu ta' San Mattew kapitlu 13 versi 44 sa 46. Il-parabola tat-teżor moħbi u tal-ġawra prezzjuża. U illum hekk jien nixtieq nagħmel ftit riflessjonijiet flimkien magħkom dwar dawn iż-żewġ paraboli li għalkemm żgħar fihom verament xittiem. Nimmaġinawna qalb dik il-folla u Ġesu illum qed jippunta subajh lej kulejja. Naraw se jgħidilna isimgħu. Is-saltna ta' smewiet tiġbaħ lil teżor moħbi falqa li wieħed raġel isibu u jaħbih u kollu ferħan imur bih kull ma għandu u jixtri dik il-għalqa. Imbagħad qallhom ukoll il-parabola tal-ġawra. Tiġbaħ ukoll is-saltna ta' smewiet li wieħed negozjant ifittex ġawwar fin meta sab ġawra tiswa ħafna x'għamel. Mar bih kull ma kellu u xtara lila. Ekku, mhux li kienu li jien u inti kollna x-xorti li nsibu dan it-teżor, din il-ġawra prezzjuża ħalli ħajjitna tagħmel qabża ta' kwalità u tintela sa xfar bil-ferħ. Ekku eżis semmija jien nixtieq f'dan il-programm fi ftit ħin li għandna flimkien nagħmlu din ir-riflessjoni u naraw kif mill-kuntentizza aħna nistgħu ngħaddu għal ferħ. Ek per eżempju aħna l-bnedmin għandna tendenza ta' li nabbandonaw lil nfusna biex infittxu s-sens barra minn nfusna. U din twassal lili u lilek għal kuntentizza veru. Iżda dak li l-bniedem hija tifittex u li tassew għandu bżonn huwa il-ferħ. Hemm differenza enormi bejn kuntentizza u ferħ. Mhijiex ħaġa ħażina li wieħed ikun kuntent, iżda tajjeb inkunu sinċiri u nammettu li il-kuntentizza li niksbu mid-dinja mill-ħbieb u mill-ħwejjeġ materjali ma ttulx wisq. Jekk fil-fatt inħarsu lura fil-passat naraw kemm sforzi għamilna biex nakkwistaw affarijiet, kemm ġiri wara ħolmu nies, imma nsaqsi fejn jien illum wara dan kollu? Inħossni sodisfatta, mimlija, jew għadni għaċċana u mlebilba għal ħwejjeġ oħra bit-tama li xi darba nħossni tajjeb. Żgurek li f'ħajtek tajt ħafna xewqat u żgur li ħafna ħolm li kelkom sar realtà. Iżda b'daqshekk, żgur li fil-profond ta' ħajtek inti tħossok tajba, jew għadek tfittex bla serħan li tiggranfa mal-ewwel ħaġa li tiltaqa' magħha. Dak kollu li seħlek tikseb matulek ja żmien waslek biss biex tkun kuntenta bil-konsegwenza li malajr intesa jew ma baqax jissodisfak. Mela x'jonqosni nagħmel, x'jonqosna jien u int nagħmlu? Fejn fadal li nfittex? Fejn sa nagħti rasi?
jekk dan il-vjaġġ lilin minni falla, telaq, fejn jonqosni nfittex. Jekk dak li tassew jista' jikkuntentani huwa l-ferħ, x'nista' nagħmel biex nakkwistah? Liema direzzjoni irrid naqbad? Fejn jinsab il-veru ferħ? Min jista' jagħtihuli? Fejn nista' nfittxu? Biex nakkwistaw il-ferħ is-semmija, jeħtieġ li nagħmlu vjaġġ interjuri ġewwa fina u dan ma jistax isir jekk inti ma tarafx li qalbek u qalbi jisimgħuha hija dak il-post fejn jarmar Alla. Nifhmuha ta' qalbna hi id-dar ta' Alla, id-dar ta' dan it-teżor ta' din il-ġawra fina li minna qed jitkellem Ġesu f'dawn iż-żewġ parabboli li qrajna. Iva, dan l-istess personaġġ li qed ikellem lilek illum u dakinhar lil folla dwar it-teżor moħbi u l-ġawra prezzjuża irid illum jagħmilha ċara li it-teżor moħbi u l-ġawra prezzjuża mhumiex li fuq li qed jammar ġewwa fina. Minn mindu l-bniedem dineb Alla dejjem għamel minn kollox biex iħabbeb lili u lilek miegħu. L-iskop ewlieni ta' Alla u li jkun Alla magħna. Alla mhux biss jixtieq jimxi jitfit miegħek u miegħi bħalma kien jagħmel ma' Adam u Eva fil-ġnien tal-Eden, iżda jixtieq ikun fil-bniedem fik u fija. Buċna minn quddiem nistgħu ngħidu li Alla seħħlu b'mod mill-aktar effiċjenti jammar f'qalb il-bniedem. Alla jinsab aktar qrib tagħna milli aħna qrib tagħna nfusna. Alla seħħlu jinfet saħansitra fil-vini tagħna u nsibuh jiġġerra f'ġisimna u jagħti l-ħajja fil-postijiet l-aktar profondi u mdalma tagħna. Iva, Alla seħħlu jsir intimu magħna, x'aġeb ta' misteru u dan hu veru. Mhux ta' bxejn li Ġesu kien qal li jaqbel li hu jmur ant il-missier u li jekk aħna tassew inħobbuh nifirħu li hu telaq. Għaliex nistaqsu? Ġesu fuq l-art seta' biss ikun preżenti fiżikament magħna. Hekk kif mar ant il-missier seta' jinfet il-fond ta' qalbna. U jekk inħobbu lil xi ħadd inkunu nixtiequ dejjem aktar li din il-persuna tkun qrib tagħna. U għalhekk eżis semmija li Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu li kieku kienu jħobbuh kienu jifirħu li se jħallihom għax minn hemm ftit ieħor kien se jkun daqstant qrib li jkunu jistgħu jġorruh kull fejn imorru. Dan kollu seħħ permezz ta' xiex? Permezz tad-don tal-Ispirtu Santu. X'jeħtieġ nagħmlu aħna biex isir bħalma qal Ġesu f'dik il-parabola? Jeħtieġ li nagħmlu ħilitna kollha li nissiltu biex insibu dan it-teżor moħbi mhux falqa issa imma ġo fik, ġo fija. U jekk issibu verament inti jeħtieġ tbieħ kull ma għandek. Niġbaħ lil dak in-negozjant jien, infittex u niffatika xejn biex nakwista l-aqwa ġawra prezzjuża li tibdilli il-kuntentizza li tgħaddi malajr mal-ferħ li ma jispiċċa qatt. Tajjeb li dawn il-mistoqsijiet nagħmluhom lilna nfusna eżis semmija. Ekk ngħidilkom storja żgħira li jisimha nitalmu nistaħbew li tkompli tenna nifhmu dan li qed ngħidu. Semmi in-neputi tar-Rabbi Barruk kien qiegħed jilgħab noli mal-ħabib tiegħu, staħba sewwa u stenna li sieħbu jiġi jfittxu, imma stenna għal xejn. Meta ħareġ u ma sabx lil sieħbu, induna li ieħor lanqas biss qatt ifittxu. Ħada tant bi kbira li sieħbu ma ġiex ifittxu li beda jibki u mar jgħid lin-nannu tiegħu fuq sieħbu li ma fittxux meta huwa kien staħba daqshekk tajjeb. In-nannu wkoll beda ħireġ id-dmuħ minn għajnejh għax beda jlissem bejnu u bejn ruħu, isimgħuha tajjeb di. U propju dak li jgħid Alla, jiena nistaħba u ħadd ma jiġi jfittxni. Iva eżis semmija, Alla jbagħti għaliex ftit huma dawk in-nies li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ekku dan it-teżor li jinsab moħbi issa mhux fl-għalqa imma jammar ġo qalbna, iva tassew int Alla moħbi
Alla ta' Izrael Salvatur, għal darba il-profeta Iżajija. Dan Alla jistaħba u jistaħba sewwa u donnu ftit huma dawk li jagħtu każ joqogħdu jfittxuh. Alla tagħna u Alla namrat tal-bniedem u ta' namrat li hu iħobb jilab magħna, iħobb jilab in-noli, jistaħba sabiex aħna noqogħdu nfittxuh. Loba ta' mħabba, loba sabiħa. Anzi billi huwa mhux biss hu namrat imma huwa wkoll artista tajjeb, jaf jistaħba sewwa. Għandu tattika ħelwa, l-ewwel iġennek għal warajh. L-ewwel it-tiem kemm hu sabiħ toqgħod miegħu, u mbagħad jgħib. Alla siket, imur jistaħba. Min jaf kemm il-darba intu kol f'mument il ta' ħajtek, jew waqt il-faċendi tad-dar, wara xi battikata ma' tfal kellek aptit titkellem miegħu, ħassejt il-bżonn ta' xi ħadd li jifmek u jadrek, xi ħadd biex jagħmillek ftit kuraġġ. Dort fuq dan Alla u ma sibtux minn għalik. Donnu web mar jistaħba, donnu qiegħed kullum kien u mu qiegħed imkien. Saħansitra meta ġie fid-dinja tagħna nafu li ħafna lanqas biss indunaw bih, ħasbuh raġel normali, anzi kien hemm min għajru mxajtan, wikkiel miġnun. Min għarfuh biss il-fqar, il-morda u l-midinbin. Hekk tgħid jien waħda minn dawn li jarfuh. Eżis semmija, issa wkoll għadu jistaħba anki fl-Ewkaristija. Il-Korat ta' Ars ta' darba huwa juppunta subaħ lejn it-tabernaklu qal, il-mulej tagħna qiegħed hemm moħbi, jistenna li aħna mmorru nżuruh u nkellmuh. Araw kemmu tajjeb, jaddatta ruħu dan Alla mħabba, jaddatta ruħu għad-ġufija tiegħi u tiegħek. Kieku der lilna fil-glorja tiegħu, ħadd minna ma kien jazzarda jersaq leħ. Dan it-teżor jistaħba wkoll fil-kelma tiegħu, fil-ġrajiet li jirġrulna, fit-taħbit ta' kuljum, jistaħba fil-proxmu, fl-ieħor, ir-raġel, il-mara, sieħbi fuq ix-xogħol huma kollha Alla moħbi. Aħna ħafna drabi wisq drabi ma nindunawx, jiġrulna l-affarijiet u ma naraw lill-Alla mkien. Inħabtu wiċċna mal-oħrajn u lanqas ħsieb ma jaddilna minn moħħna li l-oħrajn huma Kristu? Għax tinsewx, jekk dan Alla, dan it-teżor, din il-ġawra prezzjuża qed jammar fija, qed jammar ukoll fl-oħrajn. Mhux ta' bxejn li il-Vanġelu jitkellem tant drabi fuq omja, nies li ma jaraw xejn ħlif dlam. Eżis semmija, hemm bżonn ta' nuċċali ieħor, ta' ħarsa aktar penetranti ħalli aħna nindunaw b'dan it-teżor moħbi, b'din il-ġawra prezzjuża li tiswa ħafna, li ġġelni mmur imbieħ kull ma għandi biex nakwistaħ, ħalli nakwistaw verament il-ferħ veru. Ek nitolbu spiss lil mulej jenna ħalli nitalmu naraw sewwa, jallimna naraw fid-dlam, għax jekk ma narawx lil Alla fil-ġrajiet u fl-oħrajn, jekk nibqgħu fuq il-qoxra ta' barra sembatu immens. Lama faċli jaħbad u jweġġa, fil-waqt li jien nisrani bil-mod il-mod jemmen li jista' jikseb il-għajnejn ta' Ġesu Kristu ħalli jibda jara l-affarijiet u n-nies bl-istess mod li jaromu. Insaqsi, jien u int nafu nħarsu, nafu naraw il-wiċċ ta' Alla fil-ġrajiet, inħossu li ta' Alla fl-istorja li tiġrilna, nisimgħu il-leħen ta' Alla f'kull ċirkostanza tal-ħajja. Ekku, jeħtieġ iva li nistħajlu li l-maħbub tagħna dan it-teżor moħbi din il-ġawra prezzjuża hija tiħares lejna il-ħin kollu. Imma forsi inti tistaqsi, kif jiena nista' nikseb daw l-għajnejn tant mixtieqin? Is-segriet huwa sempliċi. Trid tidra tagħmilha miegħu, trid tfittxu, anzi biex ma noqogħdux nitħabtu l-qaddisin nies li tant kienu mitħla ta' dan it-teżor biex iħaffulna x-xogħol saħansitra jgħidulna fejn qiegħed. Isimgħu dan li ġej kemm hu sabiħ. Iva tassew, u ruħ l-iktar sabiħa fost il-ħlejjaq kollha. Int li tant tixtieq tkun taf il-post fejn jinsab
moħbi l-maħbub tiegħek biex tfittxu u tingħaqad miegħu u takwista l-għajnejn tiegħu. Issa qed ngħidlek li inti stess, inti l-orfa fejn jammar u l-kamra ta' ġewwa fejn jinsab moħbi. Dan Ġesu ma jinsabx fl-għalqa. Din il-ġawra prezzjuża li beda jfittex dak in-negozjat. Induna int li qed tisma' li inti stess, inti l-orfa fejn jammar dan it-teżor, qiegħed fik fil-kamra ta' ġewwa jinsab moħbi hemm ġew. U din hija ħaġa ta' sodisfazzjon għalik li qed tisma' li tara li l-ġid kollu u t-tama kollha tiegħek qiegħed daqshekk fil-qrib. Għaliex? Għax qiegħed fik. Jew biex ngħid aħjar, int ma tistax tgħaddi mingħajru. Ekku eżis semmija, ejjew permezz ta' din is-silta mużikali induru lejn dan il-mulej u ngħidulu: Iva, inti l-uniku teżor veru li ma jintemx, la biż-żmien lanqas bil-mewt. Enna nkunu lesti li nagħtu kull ma għandna biex nakkwistawk. Għalikom is-silta, sibt teżor. Eżis semmija, f'dan it-teżor moħbi fina, aħna mimlijin rikkezza u allura għalfejn tfittex aktar barra minnek,
Meta ġewwa fik għandek l-għana tiegħek, il-gost tiegħek, is-sodisfazzjon tiegħek, is-saltna tiegħek li hu l-maħbub tiegħek li ruħek qiegħda tfittex u tixxennaq. Ifraħu tenna miegħu fil-ġabra ġewwinija tiegħek la darba qed iżommu hekk fil-qrib. Hekk hawnhekk ġewwa fik xtiequ hawn duraħ ġol-qalb tiegħek u tmurx tfittxu barra minnek għax taljena ruħek u tejja u ma ssibux u ma tgawdihx. Fitxu fik stess. Għax ħafna drabi aħna mmorru nfittxuh barra minna. Din ġrat anke lil ċerti qaddisin mod speċjali lil Santu Wistin. Isimgħu xi jmur jgħidlu: Alla tiegħi, kemm ħabbejtek tard ja ġimielek qadim u hekk ġdid, kemm ħabbejtek tard. U wara jgħidlu: int tkun ġewwa fija u jiena l-barra minni, fittixtek hemm barra u jien bla sura ta' xejn intfajt kolni kemm jien fuq il-ħafna surid sbieħ li inti għamilt. Kif nagħmlu aħna u ġveru? Kont miegħi jgħidlu u jien ma kontx miegħek. Żammewni l-bot minnek dawk l-istess ħwejjeġ li ma kienx ikollhom eżistenza kieku ma jeżistux fik. Int sejjaħtli u għajjattli u fqajt il-widnejn torox tiegħi bħal berqa xħett id-dija tiegħek fuqi u keċċejt il-għama tiegħi. Xerriet il-fwiħa tiegħek jgħidlu u jien ġbiet nifsi l-ġewwa kolni mxenna għalik. Messejtni u jiena tħeġġiġt qaslim tiegħek. Kemmu sew, jekk jirnexxielna nagħmlu bħalu, darb'oħra taf xejn, jien kont diġà sibt il-ġawra fina ta', però kien jonqosni mbieħ kull ma kelli biex nixtri lilha. Iżda kont għadni bejn ħaltejn. Ekku eżis semmija, forsi aħna wkoll diġà sibna dan it-teżor, din il-ġawra fina, kull ma baqalna u li nbijaw dak kollu li mhux hu ħanixtru lilha. Ma nibqgħux bejn ħaltejn, imma nieħdu deċiżjoni. Tkun taf dan ta' li Kristu jammar fina, itik ferħ enormi. Ħafna drabi imbatu fil-ħajja għax naħsbu li qegħdin waħedna quddiem il-problemi tal-ħajja. Naħsbu li rridu nfendu għar-rasna. Naħsbu li ħadd mu se jifhimna. Inkunu nixtiequ ngħidu kelma ma' xi ħadd u ma nsibu lil ħadd. Inkunu rridu naqsmu ħajjitna ma' widna li taf tisma' u tader u donnu ħadd ma għandu moħħna. Għalhekk hi ħaġa sabiħa tkun taf li hemm dejjem hu fina stess. Dejjem lest biex jisma', dejjem lest biex jagħder, dejjem lest biex ifarraġ, jagħti parir tajjeb. Le maħniex waħedna fil-problemi tal-ħajja eżis semmija. U dan Alla fina jenna napprezzaw imbagħad lill-Alla fl-oħrajn ukoll, għax bħalma jinsab fik jinsab anki fl-oħrajn. Nitalmu nħaffru għal dan it-teżor. Fil-waqt li nitolbu li jkollna moħħ ħaref u għaqli li ma jmurx jiġrilna li nkunu sugrajna kull ma kellna biex trajna teżor imsadda tumikul mill-kamla, jew ġawra falza li ma tiswa xejn. Ftit ilu kont qed naqra li żrinċijiet meta jħossuk tersaq lejhom jaqbżu mill-ewwel fil-vaska u jidħlu jistaħbew propju fil-fond tal-ilma. Dan jagħmlu hekk għax jibżgħu mill-bnedmin li jistgħu jaqbduhom u allura jmorru jistaħbew fl-ilma għax hemmhekk ħossuhom aktar fi żgur. U iktar ma jkunu fil-qalba tal-ilma, aktar iħossuhom fi żgur. Tajjeb eżis semmija li aħna nagħmlu l-istess, naħarbu sewwa mill-edewwa tagħna, minn dak kollu li mhux hu, billi nintefgħu fl-ilma li hu dan Alla. Staħb hemmhekk għax hemmhekk qiegħda fi żgur. Ekku, idħol fil-ġewwieni tiegħek u ssib lil dan Alla hemmhekk, issib lil dan it-teżor u għans li ssibu lena tiegħek tkun li tagħmmar miegħu u ma titilqux. U aħna eżis semmija forsi dan li jonqosna fil-ħajja. Għandna wisq storbju madwarna u fina. Tidħol id-dar pop u nitfa' l-walkman f'widnejja.
Il-television u r-radio jagħtu il-ħin kollu. Il-fabbriki, il-magni jistorduna. Essejjes tal-karozzi dejjem għaddejjin minn wara t-tieqa. Donna tlifna s-sens ta' skiet. Wis qajjat. Għandna moħħna wis imxerret. Dejjem sejrin il-silna dejjem barra. Jeħtieġ aktar ħemda fina, aktar skwiet madwarna. Momenti fejn noqogħdu weħedna miegħu ma dan it-teżor li issa sibt, dil-ġawra li akkwistajt. Ekku min jaf, kieku nibdew insibu ftit tal-ħina lilna nfusna u għalih, għax min iħobbu ġveru, jieħu pjaċir joqgħod mal-maħbub tiegħu. Kemm tkun isbaħ ħajjitna kieku niftakru li hu qiegħed il-ħin kollu magħna, għax qiegħed il-ħin kollu fina stess. Aktar ma nrawmu fina l-arti tal-preżenza ta' Alla, aktar il-ħajja tieħu toma. Nibdew nindunaw bid-delikatezzi li Ġesu Kristu jfawwar matul il-ġurnata. Nibdew nindunaw li xejn ma jiġri kombinazzjoni imma kollox u ġesta mħabba min-naħa tiegħu. Għad intom rajtu namrat jiċħad xi ħaġa lill-arusa tiegħu. Taħsbu intom li Alla se jħalli lil xi ħadd jgħaddih fil-ġenerożità anke f'dawn l-affarijiet żgħar ta' kuljum? Hekk nibdew nomu fl-imħabba ta' Alla li tibda tidher f'kollox, f'dik it-telefonata, f'dik il-laqa mal-ħbib tiegħi, fil-karozza tal-linja li d-dumma tiġi, fl-aħbar sabiħa li tawni, fl-aħbar anki jinqas sabiħa. Alla jaff jimla bil-bews ta' mħabtu lil maħbubin tiegħu. U saħansitra fejn wieħed li m'għandux dan il-kuntatt kontinwu ma' dan Alla tajjeb jara kollox bħala disgrazzja. Int b'dan il-kuntatt kontinwu ba' dan it-teżor li l-ħin kollu jgħidlek tibżax huwa jien, tibda tara l-oppost. Iva, tibda tara li kollox huwa grazzja. Eżis semmija, qabel nagħlaq nixtieq nissuġġerilek li meta ssib ruħek f'xi problema, induna li hemm lid ta' dawk li ma jemnux jaraw biss l-intriċċi tal-bnedmin, imma għal dawk li huma mimlijin bih xejn ma jsir traċedja fil-ħajja, għax dan il-kuntatt ma' dan it-teżor moħbi fina jagħmlek pożittiv. Duqu u taraw kemm hu tajjeb dan il-mulej. Ekku minn qalbi nsellem lilek li segwejt dan il-programm. Il-paċi miegħek. Dan il-klim tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom.